La kantunieri, l-lejla, għanaraw ħafna ritratti mill-Batunna, għandhom għanna u kol storja u għek għandi zewx mistiedna li għandhom storja ferm interessanti. Għanibdew naraw ftit ritratti mill-Batunna għandhom f'dawn il-ġimgħat, fosthom ritratt ma fimx eżatt kux ix-xatt tal-Birgu jew tal-Kalkara. Però li fim żgur li hemm post fej wieħed jagħmel il-bżonnijiet tiegħu għal persuni b'diżabilità, però hemm ukoll it-taraġġ. Ġifieri ma nistax nifhem kif għamlu toilet għal persuni b'diżabilità u m'hemmx aċċess għal wheelchair. Imma insomma, problema li tkiet ħafna Maltin, speċjalment fis-sajf iktar milli bdew noħorġu fl-għaxija, iktar insibu din il-problema hija problema tal-parking. U kultant insibu lil min bħal dan jiddeċiedi li jipparkja fuq ir-roundabout. Hawnhekk buġibba. Il-Mosta sabu soluzzjoni u qalu biżgur ħadd iktar ma jipparkja fil-kantuniera x'għamlu poġġew ordin le. Għamlu qarblu f'nofs ta' triq fil-kantuniera kif qed naraw f'dan ir-ritratt. Iż-Żejtun huma l-iktar pajjiż bil-għaqal. Fil-fatt biex joħolqu postijiet għal parking użaw anke biċċa mill-bankina u għamlu parking anke nofsu fit-triq u nofsu fil-bankina biżgur ma jaħlu l-ebda spazju. Mit-toroq Maltin għal ġodjar tal-Maltin u għad-dilettanti tal-iskultura żgur se japprezzaw din daw il-bana vostri li se nurikom issa huma bana vostri li fihom għamlu l-iskultura ta' torċa tal-arma tal-Partit Laburista. Wieħed jifhem ovvjament ma' min iżomm dan il-partitarju min jaf kemm kien inkwetat meta ovvjament bidlu l-arma mnalla, ħallew it-torċa x'kieku kienu jkollu jaqla l-bana vostri kollu u wara kemm spejjeż. Minn ġo djar għall-ismijiet ta' djar. Fuq il-kaxxa tal-itri dan waħħal il-kelma tinkwetax. Kif qed naraw waħħal kelma tinkwetax forsi biex meta jkun se jiftaħ u forsi qed jistenna li ġej il-kont jirrileksja mill-ewwel u ma jqgħodx jinkwieta. Żgur ma jinkwetax u żgur ma jitbażwarx sit din il-farmhouse li ħanaraw. Issa li semmija Jali għax jisbaħ. Ovvjament Jali kitibha u anke għax kitibha ħażin. Da jaqbel ma' Peppi li għandna neħħu lajnu qabad u neħħiha. Min Jali għax jisbaħ u min bieżel ħafna. Aw min tantu bieżel illi jkun għaddej minn taħt il-bridġ ta' Ħall-Qormi jieqaf jipparkja jara karozza maħmuġa jaqbad u jaħsel hemmhekk. Kif qed naraw f'dan ir-ritratt waqaf għandi kurżità kbira minn fejn ġab l-ilma, però rnexxielu jaħsel il-karozza taħt il-bridġ ta' Ħall-Qormi. Mija għandi koppja, Alex u Katja, illi bħal da żmien sena kienu holiday fuq il-Costa Concordia. Tiftakru għal Costa Concordia huwa dak il-vapur, dak il-cruise liner illi aħna Fabian u Alwyn marru hemmhekk jarawh nofsu mereq u nofsu għadu mhux. Hekk qed naraw fil-fatt il-filmat ta' meta marru Fabian u Alwyn. Alex u Katja bħal da żmien sena kienu fuq dan il-cruise liner, u x'hekk Alex? Ija, ekku. Kelkom vakanza nistgħu ngħidu sabiħa. Però kif isir f'kull cruise kontu tieqfu f'ħafna postijiet, mhux hekk? Ekku. Fosthom waqaftu Palma de Mallorca. Mortu sightseeing. Konna hemm u qbadna l-bass u kellna daqsxejn problema hawn. Problema x'kien minnhom irċevejt SMS inti. Għaddej fis-sightseeing hemmhekk tara Palma de Mallorca u tirċievi SMS. Irċevejt. X'kien fih l-SMS? Kien hemm irċevejt li kienu ħarġu il-flus mill-Visa card. Irċevejt messaġġ li għadu kif sar inġibdu l-flus mill-Visa, kif nirċievu meta niġbdu normalment. 140 euro. Dak il-ħin ħsibt li kien qed daħal messaġġ għal xi flus li kont ħallast jew li xbit xi ġranet ilu. Imma ma kienx hekk, għax imbagħad Ma kienx hekk, SMS. ftit sekondi wara rċevejt SMS ieħor mill-HSBC u ftit sekondi wara SMS ieħor li ħriġt 300 euro ieħor. Ġifieri 140, 300. Bdejt irċievi l-SMS li qed jinġibdu l-flus mill-kart. F'ġiex minuti jew kollox. U l-kart kienet għandek? Mort infittex il-wallet għax il-kart hemmhekk insomma u rrealizzajt li l-wallet ma kienx fuqi. ċempilt il-bank Malta u xejn? ċempilt il-bank mill-ewwel biex żammew li l-kard U waqfuha mill-ewwel. jikkanċellawha, u waqfu li mill-ewwel. U laħqu ħadulek kemm? Kollox imbagħad kważi 1400. Laħqu ħadulek f'dal ftit minuti? Ftit minuti,
Mbagħad ġejt lura Malta, kellimt l-insurance, ovvjament kellimt il-bank. L-insurance u l-bank. Imma ma ħadd xejn. Għamilt rapport il-bank, l-insurance ma ħadd xejn, le. Ma ħadd xejn għal xiex, qalule. Għax il-bank qal li mal-ewwel darba li daħlu il-PIN tal-Visa card ġibdu il-flus. Ġifieri su kien hemm xi ħaġa li kienu jafu l-PIN jew użaw il-PIN b'xi mod. U ikkonkludew li kelli il-PIN mal-Visa card. Minti kellek il-PIN mal-Visa card? Żgur ma kienx il-każ. Ma kontx iżommu mal-Visa. Le, ma kontx nżommu magħha. Imma ma twemminx ovvjament. Le. Ma twemminx Ħadd affidavit ġifieri wkoll ġifieri. La li xumma qed jgħidu speċi impossibbli la użaw in-numru. Qed jgħidu li kont inżomm in-numru magħha. Però fil-fatt aħna fittixna ġifieri u fittixna anke miegħek ġifieri. U rajna wkoll filmati u features f'istazzjonijiet anke barranin fejn jingħad illi kien hemm min ħadulu l-kard b'xi mod saru jafu n-numru, ġifieri b'xi mod il-ħalejn saru jafu n-numru tal-PIN u ġibdulu l-flus. Ġifieri inti m'intix l-uniku wieħed fid-dinja ġifieri. Ekku, għaw problema lina fuqa li għaw kazi, ġifiri, fid-dinja li rajt kazi umbat u li ġrawlhom bħali dawn għanni, jew jiena ġrali bħalhom insomma. Mela aħna nappellaw jekk hawn vittmi oħra Maltin bħalek ta' din it-tip ma nistax nifhem x'inhi ma nistax ngħid x'inhi, ma jekk hawn vittmi li bħalek Maltin ngħidulhom iċemplu ħalli aħna ovvjament ngħaddu d-dettalji lill-banek ħalli ngħinu l-banek ikomplu jinvestigaw kif din tista' tiġri u ovvjament nappellaw lill-banek biex ikomplu jinvestigaw u jagħmlu l-affarijiet ikunu iktar siguri. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, dispjaċini li kellkom tħassu l-vaganza hekk. Imma ġifieri aħjar kontu fuq dak it-trip milli fuq il-Costa Concordia ftit xhur wara għax kienet tkun ħafna. Grazzi li kontu magħna, nagħguralkom li nista' jkollkom holiday isba'